Jiena rrid li nipperswadi n-nies, jiena rrid li nirrepreżenta lill-poplu Malti Wawċi kollu, irrid li l-Partit Nazzjonalista jkun qrib aktar in-nies. Adrian Dalija stqar dan fuq Radio Malta meta kien intervistat minn Andrew Azzopardi fejn sostna li l-bibien tal-Partit Nazzjonalista huma miftuħa għad-diskussjoni. Il-Partit Nazzjonalista ma jridx ikeċċi lil min ma jaqbilx miegħu. Adrian Dalija ma jridx jibgħat il-barra lil min ma jaqbilx miegħu. Irrid jistieden iktar diskussjoni, irrid jikkonvinċi iktar, irrid jiddiskuti iktar. Meta mistoqsi dwar it-tmexxija tiegħu fil-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija qal li huwa kien elett bl-aktar mod demokratiku bħala kap tal-istess partit. Tinsiex li jiena dħalt fil-Partit Nazzjonalista mhux f'xi mument ta' glorja, mhux f'xi mument meta l-Partit Nazzjonalista was sailing high. Imma ġebduni ġellora wkoll. Imma f'mument wara żewġ telfiet elettorali massiċċi pratikament ta' 40,000 il-wieħed għada finanzjarja pjuttost prekarja u allura kienet challenge kbira. 54% dawk li votaw jiena l-ewwel ħaġa li għamilt mhux biss li ringrazzjajt il dawk il-54% l-54% imma wett illi ħanamel minn kollox biex nipperswadi wkoll il dawk illi ma votawlix. U qal li jixtieq li l-partit jerġa' jikseb is-saħħa biex ikun aktar qrib in-nies. Tlaqt dak li kien il-komfort ta' dak kollu li kont naf biex nipprova nagħmel bl-aqwa abbiltà tiegħi bidejja fuq qalbi intejjeb l-ewwel il-Partit Nazzjonalista minn ġewwa u nipprova nieħdu fejn nixtieq nieħdu jien. U naħseb dan il-mod ġdid illi mill-ewwel tħaddid fuqu kien ċar mill-ewwel li jiena rrid nirritorna l-Partit Nazzjonalista where it belongs, għand in-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa għandu aktar rieda u grinta biex jaħdem aktar. Jiddispjaċik li għamilt id-deċiżjoni. Le ma jiddispjaċinix. Anki wara dan il-ħalabalu kollu li tħalt fih. Mhux jiddispjaċini, naħseb għandi rieda iktar minn qatt qabel u raġuni iktar minn qatt qabel. Intant huwa qal li fl-aħħar jiem bdew jiġu fabbrikati messaġġi folozz li kienu qed iduru fuq il-midja soċjali biex jitfgħu dell-ikraħ fuq u fuq il-partit. Għalfejn ma narawx illi hemm min qed juża il-ħajja personali ta' xi ħadd biex jipprova jieħu gwadan politiku. Dak naħseb li hu ħażin. Min se gwadan politiku? Min jaqbillu, idajjef, jikkrea, jivvinta, ixerret dikjerazzjonijiet, akkużi, folozz fil-konfront tiegħi. Intant, meta kien mistoqsi fuq is-saga riċenti tal-immigranti li jagħmlu jimsħaħ fuq il-baħar, Adrian Dalija qal il-pożizzjoni ta' Malta fuq dan għandha tkun li m'għandniex inċedu għal tattiċi ta' bullying minn pajjiżi akbar, madankollu ma nistgħux ma nħarsux il-ħajjiet li jkunu bejn sema u l-ma. Adrian Dalija qal li jrid li jkollna leħen b'saħħtu biex il-problema tal-immigrazzjoni ma tibqax tikber u hawn tidħol l-għaqda ta' nazzjon quddiem il-bqija tal-Ewropa. Meta mistoqsi fuq l-iżvilupp tal-Korintja u qal li mhux ġust li art bħal dik ma toħroġ bl-aqwa prezz possibbli. Ma jistax ikun li art pubblika tal-Maltin u l-Awċin timbieħ bi prezz baxx meta f'pajjiżna hawn nies li m'għandhomx fejn joqogħdu. Illi 30,000 metru kwadru ta' art tiegħi tiegħek u ta' dawk li qed jismana tingħata bixxejn il-kumpanija privata. Jien mhux lill-Korintja nattakka imma nattakka il-Prim Ministru ta' pajjiżna illi meta tgħidlu kif ħajsolvi l-kustjoni tal-housing għal 3,200 ruħ illi m'għandhomx saqaf fuq rashom jgħidlek dawk huma biss 3,000 u baqgħu qishom dawk li kienu. Intant Adrian Dalija qal li ilu xhur jistenna u jistieden il-Prim Ministru Joseph Muscat għal dibattitu, però sissa għadna nistennew biex dan id-dibattitu jsir. Adrian Dalija qal li l-interess tiegħu huwa li jitkellem fuq in-nies li qegħdin f'xifer tal-faqar fil-poplu Malti Wawċi li hija tibati fil-kwiet ta' daru. U sostna li l-Partit Nazzjonalista se jkun hemm għalihom. Ejja naraw il-dawk il-ħafna sikta li m'għandhomx aċċess għal ġurnali, li m'għandhomx ħbieb fil-medja, illi qegħdin id-dar, qegħdin fil-kwiet, qegħdin ibatu u m'għandhomx leħen min jitkellem għalihom. James Auranellu għal Net News.